L-4 bil-lejl il-pulizija arrestat 3 irġiel wara li sparaw xi tiri fuq xulxin fil-Matab, limiti tan-Naxxar. Kienu għal-ħabta tal-10:30 ta' filgħaxija meta ntalbet l-assistenza fit-triq Santa Clara. Il-pulizija marret minnu fih fuq il-post fejn hemmhekk innutaw xadba ta' residenza mkissra u xi persuni fuq in-naħa ta' ġewwa. Min sħariġ preliminari riżulta li raġel ta' 41 sena residenti ħal-Qormi allegatament sa u kisser ix-xadba b'vettura biex imbagħad niżel u allegatament spara xi tiri lejn ir-residenza. Wara ħarab minn fuq il-post bl-istess vettura. Dak il-ħin fir-residenza kien hemm żewġ irġiel u 3 nisa li ħadd minnhom ma weġġa'. Immedjatament wara l-pulizija bdiet tfittxija għal vettura ta' tip Mercedes fin-Naxxar u l-persuna involuta. Sa dan it-tant għal xi 2:30 ta' filgħodu ir-raġel li kien imfittex talilu nnifsu lill-pulizija wara li mar l-Assa ta' ħal-Qormi u hemmhekk ġie arrestat. Fl-Assa u allega li ġew sparati xi tiri fid-direzzjoni tiegħu miż-żewġ irġiel li kienu fir-residenza msemmija, iżda hu ma weġġax. Min iżjed investigazzjonijiet aktar tard mal-lejl instabet il-vettura tar-raġel ta' 41 sena ipparkjata fi triq il-Kosta li kellha diversi ħsarat kif ukoll marki kompatibbli mat-tiri ta' arma tan-nar. Però meta saret tfittxija fil-vettura ma nstabet l-ebda arma tan-nar.